Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tejr. Għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed tsux imbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subaj f'widnejh u mestu l-sienu bir-req tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet nejda u qallu, effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smigħ lit-torox u l-kliem lill-imbekmin. Il-kelma tal-mulej tifħir kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum. Jirrakkontalna l-ġrajja ta' kif Ġesu ifejjaq lil xi ħadd li ma kienx jisma' u ma kienx jitkellem. U forsi dan il-miraklu li għamil Ġesu llum jaqbel ħafna ma' dak illi ġara matul iż-żmien li jiġri kull darba li grupp ta' nies jiltaqgħu madwar Marija jitolbu fl-għaqdiet fil-presidja tal-liġin. Tgħidu li kif jaqblu flimkien. Naraw ftit il-Vanġelu biex naraw kemm hu veru l-Vanġelu tal-lum. Ġesu jitlaq mill-inħawi ta' Tir, jgħidilna San Mark. Tir kienet diġà tinsab fil-parti pagana tal-art, tal-iskrittura, tal-art li fija seħħet il-Bibja. U l-Vanġelu jgħidilna li ġie lura lejn il-Galilija, lejn id-Dekapoli, però mod stramp ħafna minn flok li jinżel Ġesu minn Tejr l-isfel lejn l-għadira tal-Galilija, jitla l-fuq biċ-ċoħra, jitla lejn Sidon, jgħaddi minn Sidon imbagħad jinżel l-isfel. U diġà l-Vanġelu jrid jgħidilna xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li tiġri fil-Legion of Mary. L-outreach, illum nitkellmu ħafna mill-outreach. Ġesu minn flok li jmur l-ewwel lejn l-art ta' Iżrael, l-art imwieda, ikompli jitbiet u jmur fl-art pagana u jkun hemmhekk propju f'din l-art fejn jagħmel il-miraklu tal-mara Sirofenixa. Dik il-mara li kellha t-tifla Kananea, li kellha t-tifla li kellha xitan. U Ġesu bħalli kieku bħal donnu jinkija lil dik il-mara jew jippruvaha. Jew fi kliem ieħor jipprova jgħinha tikber fil-fidi, tikber fil-fiduċja, għax kull darba li aħna nitolbu. U min għalina li l-mulej ma jaqlalniex, hemm żewġ affarijiet x'nagħmlu, jew naqtu qalbna u ma nibqgħux nafdaw, jew inkella nżidu fit-tama, nikbru fil-fiduċja. U dan hu li jagħmel ma' din il-mara Sirofenixa. U allura Ġesu jagħmel outreach, ikompli joħroġ din il-kelma li tant jitkellem minnha f'diversi dokumenti l-Papa Franġisku, Knisja li toħroġ. Kemm kellu previżjoni, kemm ram il-bot. Frank Duff meta 100 sena ilu kien diġà qiegħed jimmaġina jara nsara li joħorġu biex jilħqu jitkellmu jikkuntattjaw insara oħra, jew jikkuntattjaw jitkellmu ma' nies li mhumiex insara. Kemm raf il-bot. Dak li beda tantilu kemm hu modern, jew aħjar kemm hu attwali, kemm hu tal-lum. U x'jagħmel Ġesu? Imur f'din il-belt tad-Dekapoli. Dekapoli kienet
sezzjoni kbira mill-art ta' Izrael, anzi lilin mill-Ġordan, kollha kemm hi pagana. Ġesu miexi f'art pagana, mhux miexi f'art imwieda, mhux miexi fl-art ta' Izrael. U x'jagħmel Ġesu hemmhekk? Iġibulu jgħidilna l-Vanġelu wieħed illi kien trux u imbikkem. Trux u imbikkem. Jew it-traduzzjoni iktar preċiża, aktar milli imbikkem, wieħed li ma kienx jitkellem sew. Insibuha darbtejn il-kelma li juża San Mark biex jiddeskrivi lil dan il-bniedem trux u imbikkem. Insibuha hawnhekk fil-Vanġelu u insibuha fl-ewwel qari tal-lum li smajna mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Ma tissemma iktar imkien fl-Iskrittura kollha. U għaliex? Għax hija kelma partikolari ħafna. Hija l-kelma li turi illi min qiegħed jitkellem għandu diffikultà biex jitkellem. Għaliex? Għax mhux kapaċi jisma'. Hija kelma preċiża, teknika, li turi li d-diffikultà li hemm fl-ilsien ġejja mhux tant mill-ilsien imma ġejja minn nuqqas ta' kapaċità ta' smieħ. U Ġesu jagħmel il-miraklu. Interessanti u stramp il-mod ta' kif Ġesu jfejjaq il dan il-bniedem. Ipoġġilu subajh f'udneħi dinna l-Vanġelu u bir-riq tiegħu imiss il-sien dan ir-raġel. X'irid jgħidilna Ġesu? Fejn kienet id-diffikultà? Ara ma mmorrux nieqfu biss fid-diffikultà fiżika. Id-diffikultà kienet wisq iktar spiritwali, in-nuqqas ta' kapaċità tal-bniedem li jisma' l-kelma ta' Alla. Jekk aħna ma nisimgħux il-kelma ta' Alla x'jiġrilna, m'aħniex kapaċi nitkellmu. Tgħidlu x'inti tgħid, u żgur li ma għaliex m'aħniex kapaċi nitkellmu jekk ma nisimgħux il-kelma ta' Alla. Għax huwa Alla u Alla waħdu li għandu l-kelma tal-verità fuq il-bniedem. Huwa Alla u Alla waħdu li għandu l-kelma tal-verità fuq l-istorja tagħna, fuq il-ħajja tagħna, fuq dak li jiġrilna, fuq it-twelid tagħna, l-eżistenza tagħna, l-mewt tagħna. Huwa Alla u Alla waħdu. U jekk jien ma nismax din il-kelma m'għandix dawl fuq l-ikbar, l-ola, l-iktar momenti eżies tal-esperjenza umana. Allura x'irrid ngħid jien? Kif se nitkellem? X'se ngħid bis-sens jien? Nieħdu eżempju sempliċi mill-ħajja tad-dar. Kemm il-darba jiġrilna li nibdew nitkellmu qabel ma nisimgħu. U l-persuna l-oħra tibda tgħidlek jew bil-mod, ħallini nispiċċa. Bil-mod, ħanfehmek għax m'intix tifhimni. U nibda nitkellem diġà qabel ma nħalli l-persuna l-oħra tispiċċa, qabel ma nisma' tassew. Il-problema vera fejn hi? Mhux fid-diskors bla sens li ma jiltaqax li qiegħed inlissen. Id-diffikultà l-kbira tinsab fin-nuqqas ta' kapaċità illi nieqaf u nisma'. U allura dak li se ngħid l-intervent tiegħi ma jaqbel xejn ma dak li jkun qiegħed jingħad. Il-presidja tal-Legion, il-laqgħat tal-Legion huma esperjenza huma laboratorju, gymnasium ta' smieħ. Mhux biss dak il-ħin. Imma jagħtuna l-skills kollha neċessarji biex aħna nkunu kapaċi nisimgħu lill-bniedem. Lill-bniedem mod speċjali fid-diffikultà tiegħu. Lill-bniedem fin-nuqqas ta' kapaċità tiegħu li jagħti sens lill-esperjenza tal-ħajja. Jaqbel jew le il-Vanġelu tal-lum, il-kelma tal-lum, ma l-okkażjoni li qegħdin niċċelebraw. U interessanti ħafna x'il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu neħħih minn nofs lil dan il-bniedem, warbu fil-ġemp lil dan il-bniedem. U għandna bżonn aħna fil-ħajja tagħna nittwarbu fil-ġemp. Ma nibqgħux għaddejjin bil-ħajja ta' kuljum, bil-ħajja sfrenata. Il-ħin kollu għaddejjin minn ħaġa l-oħra, għandna bżonn nieqfu u nwarbu fil-ġemp biex nisimgħu lil Alla jkellimna, imbagħad inkunu kapaċi nitkellmu. Allura l-leġġjonarju mhux tant il-bniedem li kapaċi jagħti l-pariri, le. Il-leġġjonarju mhux tant dak li kapaċi jgħid kelma fejn ħadd ieħor mhux kapaċi jgħidha, le. Il-leġġjonarju l-ewwel qabel kollox hu l-bniedem li bħal Marija kapaċi jisma'.
kapaċi jisma'. Il-miraklu l-kbir li seħħ f'Marija huwa l-istess miraklu li jagħmel Ġesu f'dan ir-raġel tal-Vanġelu tal-lum. Din il-mara li tant kapaċi tisma', il-mara illi semet il-kelma talla b'mod tant pur, tant qawwi, tant perfett, illi jimbat lisnet lill-istess kelma, nislita f'ġufa. Din il-kelma imlisna saret il-kelma imnisla fil-ġuf tagħha. U tagħti il-ħajja lill-persuna tad-demm u l-laħam li semet li kienet tisma'. Jalla kull wieħed u kull waħda minna fl-esperjenza li nagħmlu, f'relazzjoni jekk inti ma' Marija, fl-għaqda, fl-imħabba, fil-ħbiberija, fil-rispett ta' xulxejn, nagħmlu wkoll din l-esperjenza. Il-kelma li nisimgħu mhux biss inlisnuha bil-sinna, imma innisluha fil-ħajja tagħna ta' kuljum u fil-ħajja ta' dawk li magħhom niltaqgħu.